Il-President tar-Reġjun tat-Tramuntana Clifford Galea qal li huwa jaqbel li jkun hemm deterrent eħreġ għal min ma jisseparax iż-żibel kif suppost jew joħroġ il-borża taż-żibel fil-ġurnata l-ħażina. Naf li ma tidhirx sabiħ, ma mhux qiegħu biex nidher sabiħ, naqbel totalment. Inti id-dar tiegħek titratta qisha magħmula mid-deheb. Għal-ħares taqtira dak huwa l-Malti hija karatteristika sabiħa, m'għaliex il-Malti ma jaddattax l-istess ukoll barra. Ir-Reġjun tat-Tramuntana elenka l-isfidi marbuta mal-iskart f'dan ir-reġjun li jiġbor 9 lokalitajiet. Sur Galea qal li r-reġjun ħa diversi passi biex kemm Maltin u anke barranin jifhmu jirrispettaw l-iskeda tal-ġbir tal-iskart. Mill-2023 lil hawn kien hemm titjib, ovvjament irridu ngħidu ukoll qed nagħmlu l-isforz tagħna anke aħna personali bħala reġjun fosthom kif għadt anke fil-konferenza qassamna bibbieb informazzjoni b'kull lingwa. Is-Sindku ta' San Pawl Baħar Ċensu Galea ressaq numru ta' proposti fisem ir-reġjun fosthom aktar trakkijiet għal aktar effiċjenza fil-ġbir tal-Borża Sewda. Għal ir-reġjun qed jipproponi li l-kunsilli lokali jkollhom seta' fuq sistema ta' dixxilpina lokali kif ukoll li jiżdied il-ġbir tal-Borża l-Griża tar-riċiklaġġ. Nemmnu li jekk hemm il-darba ikun hemm din iż-żieda ta' ġabra tal-Borża Griża Marta 2 pereżempju, dak li jkun l-affarijiet li jiġbor bir-riċiklabbli il-weekend ikun jista' jwaddabhom barra u jonqsu allura mill-Borża Sewda. TVM News tkellem ukoll ma' Dale Heyman, Sindku tal-Imtarfa. Meta tikkumpara l-isfidi tagħna mal-lokalitajiet ta' oħra huma ferm iżgħar, però xorta għadek issib nies illi jarmu skont l-iskeda. Għaldaqstant permess tal-lum irridu nqajmu aktar awareness sabiex ir-residenti jarmu skont l-iskeda. Ir-Reġjun tat-Tramuntana jinkludi fih il-Kunsilli Lokali tal-Mellieħa, l-Imġar, il-Mosta, in-Naxxar, San Pawl il-Baħar, l-Imtarfa, Ħalbalzan, Ħattard u San Ġwan.